L-għodwa tajba li kulħadd u qegħdin hawnhekk flimkien fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzja lilkom u slim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Qegħdin niċċelebraw il-liturġija tas-26 ħatta matul is-sena. Kull ma għamiltilna mulej għamiltu bħaq is-sewwa għax aħna dnibna kontrejk u ma ħarisniex il-komandamenti tiegħek. Iżda sebbaħ lill-ismek u ġib ruħek magħna skont il-kobor ta' ħnintek. Nofru din il-quddisa skont l-intenzjoni ta' Dun Tarċis, Xavier u Vincent Aġus. Ukoll qed inqaddis hawnhekk dalgħodu għaliex ħallum 5 snin ilu ħallina Dun George Grima. U Dun George kien wieħed mid-devoti tal-Madonna ta' Pinu u kellu dan l-ispirtu missjonarju u wkoll l-ispirtu Marjan bħalma kellu Dun Mikilli huwa mitfun hawnhekk issa u waqqaf ukoll il-moviment missjonarju Ġesu fil-Proxmu. U għalhekk nitolbu wkoll biex inkomplu aħna kif ħanisemgħu llum fil-Vanġelu ma nibżgħux ngħinu lil minu fil-bżonn. Ejjew ħuti nitolbu maħfra lil mulej tan-nuqqasijiet tagħna. Ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijiet ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija Dejjem Verġni, lill-Anġi u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli tas-smawiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ibew waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btan. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti tatina l-aqwa xieda tas-seta tiegħek bla tarf billi taħfrilna u tħenna għalina. Xerred dejjem fuqna l-grazzja tiegħek biex inħaffu t-triq tal-wedit tiegħek u tatina sem mill-ġid tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Tintemm l-għajta tal-imejmin. Qari mill-ktieb tal-Profeta Amos. Dan jgħid il-mulej li jista' kollox. Ħażin għalihom dawk li f'Sion għandhom moħħhom mistrieħ, dawk li qalbhom qawwija fil-muntanja tas-Sammarija. Fuq sodod tal-avorju minduta jitmatru fuq il-friex, u ħrief il-merħla jieklu, oġġiela mill-istalla. Mal-arpa jqablu l-għana, bħal David strumenti jivvintaw. L-imbiet ilegilguh minn bwieq kbar, blifjen żjut jindilku, bla xejn ma jsewdu qalbhom għall-qerda ta' Ġuseppi. Għalhekk ikunu l-ewwel fost dawk li jittieħdu fl-eżilju u tintemm imbagħad l-għajta tal-imejmi. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħar lill-Alla. Salm risponsorjali ngħidu flimkien faħħar ruħ tiegħi il-mulej, ngħidu flimkien faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej li jagħmel ħaq lill-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin. Il-mulej li jeħles lill-mjasrin, ngħidu flimkien faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej li jiftaħ għajnejn l-omja, il-mulej li jerfa' lill-milwin. Il-mulej li jħobb lill-ġusti, il-mulej li jħares lill-barranin, ngħidu flimkien faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej jżomm lill-iltim u lill-armla, imma l-ħżiena jħarbtilhom triqathom. Il-mulej saltan għal dejjem, Alla tiegħek Sion minn nisel għal nisel, ngħidu flimkien
tfaħħar ruħ tiegħi il-mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostol lil Timotju. Int, bniedem ta' Alla, fittex li jkollok il-ġustizzja, it-tieba, il-fidi, l-imħabba, is-sabar, il-ħlewwa. Tqabad it-taqbida it-tajba tal-fidi. Qis li tirbaħ il-ħajja ta' dejjem li għalija kont imsejjaħ u li tagħha għamilt l-istqarrija sabiħa quddiem ħafna xhieda. Inwissik quddiem Alla li jagħti l-ħajja lil ħlejjaq kollha u quddiem Kristu Ġesu li xed u għamel l-istqarrija sabiħa quddiem Ponzju Pilatu. Inwissik biex tħares l-istruzzjonijiet li rċivejt u żomm ruħek bla teba u bla ħtija sa jum id-dera ta' Siedna Ġesu Kristu li għad jurija f'waqta. Dak li hu il-ħieni u waħdu setani, is-sultan ta' slaten u s-sid ta' sidien, li hu biss ma jmut qatt u jammar f'dawl li ħadd ma jista' ħares leħ, u li jebda bniedem qatt ma rah u anqas qatt jista' jarah, lilu ġieħ u seta' għal dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Siedna Ġesu Kristu għat li kienani ftaqar minħabba fikum sabiex intom tistanu permezz tal-faqar tiegħu. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej: mela kien hemm raġel għani jilbes il-porpra u għażel mill-ifjen. L-għena tiegħu kien li kuljum jagħmel ikla mill-aħjar. U wieħed fqir jismu Lażru li kellu ġismu ġerħa waħda kien imur jinxteħed ħdejn il-bib ta' daru bix-xewqa li jiġba b'dak li jaqa' mill-mejda tal-għani. Sal-klieb kienu jmorru jilagħqu l-ġrieħi tiegħu. Ġara li l-fqir miet u l-anġla ħaduh fi ħdan Abraham. Imbagħad miet ukoll għani u difnuh. Dan kif sab ruħu fid-tbatijiet ħoroġ fart li mwiet, refa' ħarstu u mill-bogħod lemaħ lil Abraham b'Lażru fi ħdanu. U olla leħnu u qallu: Missier Abraham, ikollok nina minni u ibgħat lil Lażru ibil tarf sebgħu fl-ilma ħajtaffili n-nixfa li għandi fil-sini għax qiegħed ninħaqar wisq f'dan in-nar. Iżda Abraham qallu: Ibni, ftakar li t-tajjeb tiegħek irċivejtu f'ħajtek. Hekk ukoll Lażru il-ħażin irċiveh f'ħajtu. Imma issa huwa hawnhekk qiegħed jitfarraġ waqt li inti qiegħed bagħti. Barra minn dan hemm vojt bla qies bejnkom u bejna biex min ikun irid jaqsam minn hawn għal għandkom ma jkunx jista' u anqas ma jgħaddu minn hemm għal għandna. Qallu l-għani: mela nitolbok missier, ibagħtu f'dar missieri għax għandi 5 taħwa ħalli jagħmlilhom twissija kif imiss li ma jmorrux huma wkoll jiġu f'dan il-post ta' tbatijiet ħorox. Qallu Abraham: għandhom lil Mosew il-profeti jisimgħu lilhom. Qallu dak: le missier Abraham, imma jekk imur għandhom xi ħadd mill-imwiet jindmu. Iżda wieġbu Abraham: jekk ma jisimgħux lil Mosew il-profeti, anqas jekk iqum xi ħadd mill-imwiet ma jemmnu. Il-kelma tal-mulej. Tagħlim tal-Evanġelju nitnaħfu minn ħtijietna. Dan il-Vanġelu li ikompli mal tal-ħadd li għadda illi Ġesu mod speċjali jindirizza lil Fariżej jiġbdilhom l-attenzjoni dwar
din is-sitwazzjoni illi minn dejjem kienet għax l-egoizmu dak is-sens li rrid li għalija biss huwa frott id-dnub. L-egoizmu naħseb fija biss. U fil-fatt dak illi Abraham wieġeb lil-Lani jgħidlu hemm Mose u l-profeti. Wieħed mill-profeti kien dan Amos li smajna l-ewwel qari illi jitkellem ċarru tont u jitkellem dirett ma jaqgħodx jaħsibha. Ġifieri f'dak iż-żmien ħafna qabel Ġesu kien hemm din is-sitwazzjoni. Fi żmien illi Luqa kiteb dan il-Vanġelu li għadna kemm smajna hija storja li hu biss jirrakkonta li qala Ġesu. Żgur li kitibha għaliex kien hemm bżonn li jiktibha. Żgur li kien hemm nies fil-komunità li kellhom kienu sinjuri imma ma kienux jaħsbu f'ħuthom li kienu foqra. Din hija realtà frott ta' dnub. Fid-dinja Ġesu qal li dejjem ħajkun hemm il-faqar, ma fid-dinja hawn dan il-faqar minkejja li hawn tant progress ngħidu għaliex għandu jkun hawn il-faqar. Jiġifieri li xi ħadd litteralment imut għax m'għandux jiekol jew għax m'għandux jixrob. Nistgħu nġibu ħafna skużi ngħidu għax il-gvernijiet mhux qegħdin jagħmlu dak li għandhom jagħmlu għaliex ma jaħdmux il-foqra, ma jippruvawx jaħdmu. Hemm ħafna skużi li aħna nistgħu nivvintaw biex aħna ma ngħinux. Inġel intqajt ma' nies hekk illi jgħidulek lejta jien ma rridx nagħti għaliex dawk għax ma jaħdmux għax għażenin. Din hija realtà illi kemm bħala pajjiżi, hemm pajjiżi sinjuruni u probabbilment saru sinjuri għaliex ittrattaw ħażin lil diversi pajjiżi li kienu jikkolonizzaw. Din hija xi ħaġa illi hemm pajjiżi fl-Afrika pereżempju għadhom s'issa iħallsu id-dejn li min jaf kemm ilhom iħallsuh. U d-dejn ta' xiex propjament. Għaliex dawn ġew inselfin flus wara li ttieħdu ħafna rikkezza minn dawn il-pajjiżi. Għalhekk fis-sena 2000 ma nafx tiftakrux, niftakar hekk il-Papa kien talab bil-ħerqa biex dawn il-pajjiżi jaħfru d-dejn lil pajjiżi li aħna nsejħulhom tat-tielet dinja. Hekk fil-esperjenza tiegħi l-Brażil, fi żmien li għaddejt il-Brażil, hekk il-ftit sinjuri li kont naf, kollha kienu bħal dan l-għani tal-Bibja. Illi kienu dan l-għani tal-Bibja jsejjaħ lil Abraham missieru, jiġifieri nikkonsidraw li hu kien jagħmel parti mill-poplu l-magħżul ta' Alla. Imma milli jidher jew qatt ma ara lil Amos, jew forsi ma kienx ikun irid jisma' li qal Amos, u hemm diversi partijiet fil-Bibja li imbagħad meta jiġi Ġesu jitkellem aktar ċaru tont. Kif smajna il-ħadd li għadda ma nistgħux naqdu lil Alla u l-flus. Fi ftit kliem Ġesu x'irid iwassal hawnhekk. Ġesu jrid iwassal illi aħna illi bħala nsara jekk aħna rridu nimxu wara Ġesu, nkunu disċipli ta' Ġesu, aħna rridu nkunu lesti illi naqsmu dak li Alla tagħna. Jiġifieri il-ħajja tagħna,
meta aħna naqsmu ħin mal-oħrajn, meta aħna naqsmu d-doni tagħna mal-oħrajn, meta aħna naqsmu dak li għandna, anke l-ftit li għandna. Wara kollox aħna nafu dak li ħanirċievu Lażru irċieva ta' dak li ma kellux hawnhekk. Lani irċieva wkoll dak li ma kellux hawnhekk. Aħna ħanirċievu dak li aħna ħanippruvaw nagħmlu hawnhekk. Anzi Ġesu jgħid li aħna diġà ħanirċievuh minn hawnhekk u mid-darba iktar. Dak li nista' ngħid fl-okkażjoni tal-lum 5 snin li ħallina Dun George Green li waqqaf il-Moviment Missjonarju Ġesu fil-Proxmu, dak li prova jagħmel hekk xi ħaġa inspirat minn Madre Teresa, illum qaddisa, li iltaqa' magħha kemm il-darba, u dak li prova jagħmel bħalma kienet tgħid u tagħmel ukoll Madre Teresa, illi nkunu qatra f'oċean, għax ħafna drabi aħna ngħidu aħna x'nistgħu nagħmlu. Dak il-gvernijiet iridu jagħmlu, imma aħna iva ta' dak li ħaniġu ġġudikati. Aħna Ġesu ħajdilna kont eri, kont bil-ġuħ, kont bil-għaċċ, u tajtuni tazza ilma, tajtuni xi ħaġa, kont il-ħabs, kont marid, ġejtu żuruni. Dak li ħajdilna. Li aħna niġu hawnhekk il-qudiesa li aħna nitolbu dak biex jenuna kif qal Ġesu, hemm il-profeti, hemm Mosew il-profeti jisimgħu lilhom, jiġifieri hemm l-iskrittur, hemm il-kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla li tenna dalgħodu qed nisimgħu din is-sejħa ta' Ġesu biex aħna nużaw dak kollu li għandna daqs li kieku qed nużawh ma' Alla meta aħna nagħtuh lill-oħrajn. Dun George għen lil ħafna nies kif kienet tgħid Madre Teresa, ejjew ngħinu lil dawk li għandhom il-flus biex ikunu jafu fejn għandhom jinvestuhom. Issa forsi aħna ngħidu okej aħna m'għandniex ħafna flus, il-ftit li għandna, il-ftit ħin li għandna, jew li nsibu, id-don li għandna li Alla tagħna, kemm aħna lesti illi naqsmu mal-oħrajn. U dak huwa l-iskop li aħna qegħdin hawnhekk dalgħodu. Xi drabi aħna naħsbu li ġejna l-qudies u lesti diġà għamilna id-dmir tagħna. Id-dmir tagħna jibda wara li nisimgħu l-kelma tal-Alla u nirċievu l-Ewkaristija. L-Ewkaristija u l-kelma tal-Alla jgħinuna biex aħna niftakru illi il-flus mhux qegħdin hemmhekk biex jikkmandawna, imma biex aħna nużaw il-flus kif irid Alla. Kif kont qed ngħidilkom hekk is-sinjuri li kont naf jien kienu kollha Kattolċi. Imma kont ninnota li kellhom ħafna ħaddiema u ħafna drabi ma kienux imħallsa tajjeb. U kont niftakar ngħid għalhekk ħafna sinjuri ma nistax niġġeneralizza għaliex Ġesu kien jgħid dak għax kien jaf x'hemm fil-persuna fil-qalb ta' kull wieħed, kien jaf li l-Fariżej pereżempju kienu jaqraw il-kelma tal-Alla ma kienux jgħixuha. Kien jaf is-sinjuri ta' żmienu illi bħal dan l-għani ma kienux jaqsmu u jgħinu lill-fqir biex ma jgħix f'dik il-kundizzjoni. U kont hekk nagħmel din ir-riflessjoni, xi drabi kienu jagħtuna xi ħaġa għall-Knisja,
imma kienu jkunu jridu li aħna nħabbru li ngħidu ara dan is-senjur tal-parroċċa tagħna tant flus. Darba minnhom kien hemm wieħed qatlu isma' jiddispeċini qatlu ħafna foqra hawnhekk fil-parroċċa tagħna. Matul is-sena ftit jagħtu dak li inti qed tagħti. Ovvjament ma ħax pjaċir, imma meta aħna nagħtu anke mill-ftit tagħna dak huwa l-importanti, mhux kemm nagħti. Ħafna nies ma jistgħux jagħtu ħafna, imma jagħtu mill-ftit. Dak ikunu jagħtu aktar minn ħafna nies li forsi jagħtu xi ħaġa żgħira għalihom għax għandhom ħafna flus u jagħtuha biex aktar jidhru milli biex verament jagħmlu d-dmir tagħhom. Kemm nixtiequ hekk illi fid-dinja ma jkunx hawn in-nies bħal Lażru ikunu jistgħu jgħixu f'dinjità. Hemm ħafna affarijiet ma jiddependux minnha, imma li nagħtu tazza ilma, li nagħtu xi ħaġa żgħira, dak iva jiddependi minni u minnek. Għalhekk hekk fuq l-eżempju ta' Dun George Grima, hekk fuq l-eżempju ta' tant oħrajn, jiena hekk nammira l-ġenerożità u l-provvidenza kbira ta' tant benefatturi illi hekk ta' kull sena ikunu lesti illi jagħtu dik ix-xi ħaġa. U xi drabi jgħidulek aħna mhux lilkom biss nagħtu lil diversi. Ġifieri grazzi li aħna jkollna ċans li aħna ngħinu lill-oħrajn. Jalla fil-ħajja tagħna aħna ngħixu b'dinjità u ngħinu lil ħadd ieħor jgħix b'dinjità. Jalla meta aħna jgħaddi dan iż-żmien tagħna hawnhekk ma nafux meta, aħna nkunu nistgħu niġu trattati ukoll bil-mod ta' kif aħna trattajna lill-oħrajn. Jalla din il-kelma li qed nisimgħu dalgħodu mhux biss nisimgħuha, imma nħalluha tidħol fil-qalb tagħna. Nitolbu lil Mulej biex il-kelma tiegħu kif qalu, kif smajna fil-Vanġelu illi knisimgħu l-kelma huwa biżżejjed biex aħna nagħmlu d-dmir tagħna li ngħinu lill-Lażru tal-ħajja tagħna. Nisqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnisser mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnisser mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-medmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn il-wied skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu Mulej li għata l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem b'fom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nisqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawmu mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżis nitolbu lil Alla li jieħu ħsieb ta' kull ħlejqa biex jipprovdi l-ħobs lil minnu bil-ġuħ u jirattab qlubna ħalli naqsmu l-ġid tagħna mal-oħrajn. Għal-mexxejja tal-Knisja
biex b'kuraġġ ikomplu jiddefendu lil bniedem minn kull inġustizzja. Nitolbu. Smana nitolbu mulej. Għal pajjiżi sinjuri biex jifhmu li l-ġid komuni jeħtieġ jitqassam anke lil pajjiżi l-aktar foqra. Nitolbu. Smana nitolbu mulej. Għalina biex nifhmu li l-veru ferħ jikkonsisti fil-li nagħtu bil-qalb u mhux fil-li naħsbu b'mod egoistiku. Nitolbu. Smana nitolbu mulej. Min dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu bierek il-familja tagħna ħalli jikbru fl-lotja tagħhom lil xulxin u għati l-għajnuna tiegħek lil morda u lil dawk li jduru bihom. Nitolbu. Smana nitolbu mulej. Nixtieq nitlob ukoll għal benefatturi tal-Moviment Missjonarju Ġesu fil-Proxmu u l-volontira, nek qed nara xi volontira li wkoll għadhom kemm ġew mill-Etjopja. Hekk nitolbu biex il-mulej ikompli jgħinhom ħalli ikomplu jgħinu. U nitolbu wkoll għall-familja għall-benefatturi mejtin u wkoll għall-intenzjoni ta' din il-qudiesa u wkoll għall-ruħ Dun George Grima nitolbu. U Alla inti jissejjaħ lil foqra tiegħek bisimhom fil-waqt li ma tagħtix isem lil bniedem għani. Waqqaf fid-dinja l-gburija tas-setana u għamel ġustizzja mal-foqra tiegħek u għatina li nilqgħu kelmtek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ħanin nagħmel li din l-offerta tagħna tkun toġbok biex bis-saħħa tagħha tinfetħilna l-għajn ta' kull barka bi Kristu Sidna. Ilmu lej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nizzuħaj li l-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġij tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħaj. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qis, inti twieżel lilna bnedmin dgħajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dgħajfa tagħna. B'hekk inti tagħder u tħenna l-mijin tilef u minn fejn ikun ġarrab it-telfin twassallu s-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Biħleq tajja kollha tal-anġli, ferħan għal dejjem quddiemek, iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċitu, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ismewwit. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwit. Qaddis tassew inmulej u jisħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu.
għax bibnek Ġesu Kristu sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sa nżula ssirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina bħal-ħobs radlek il-ħajr bierek qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu bil-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla radlek il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru il-mewt tiegħek mulej. Inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u jitluh glorjus tiegħu fis-sema, aħna qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'radd il-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk l-offerti tal-Knisja tiegħek għara fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex nkun nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-appostu u l-marti glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Ilqa bit-tieba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti rid tinġabar madwarek. Saħħaħ fil-fema qaddisa għader mis-sirħanin li l-dak kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħutna mejtin u għal dak kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sepp tiegħek. Bi Kristu sidna. Amen. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġoħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Fit-talba tal-missierna meta Ġesu ġie mitlub mill-apposti biex jgħallimhom jitolbu, talabhom għallimhom biex jitolbu lill-missier il-ħobżna ta' kuljum. Il-ħobżna ta' kuljum mhux għalina biss nitolbu imma għad-dinja kollha b'mod speċjali li bħal dawk bħal Lazzru jistennew lil xi ħadd jagħtihom xi ħaġa xi jieklu. Ejjew mena bil-qalb ngħidu din it-talba b'din l-intenzjoni biex aħna nagħmlu l-parti tagħna biex jonqos il-ġuħ u l-għaċċ fid-dinja flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfri minnu ħati għalin. La daħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu lek l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi la tħarix lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek.
Għatija s-simulada li inti trid fija inti tgħix fis-Sultan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja minn għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja minn għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja minn għalina. Mulej Ġesu Kristu nkun nubiet għal-dinja danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
B'dan naslu biex narfu x'inhi l-imħabba li Kristu ta' ħajtu għalina. Aħna wkoll mela għandna nagħtu ħajjitna għall-aħwa. Nitolbu kmulej li dan il-misteru tas-sema iġġeddidna fir-ruħ u l-ġisem biex kif nissieħbu ma' ibnek fit batijietu aħna u nxandru l-mewt tiegħu hekk ukoll niksbu fil-glorja u l-wirt miegħu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Nixtiequ nafżawkom illi huwa mod ta' kif aħna wkoll nistgħu ngħinu. Intom il-ħirġin ħajkun hemm membri tal-Hospice Malta. Nafu li Hospice Malta joffru diversi servizzi ta' kura paljattiva lil persuni morda bil-kanser u mart ieħor. Kull sena jgħinu il fuq minn 1300 familja f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Il-għan tal-kura paljattiva huwa li jtaffilu ġeħ u s-sintomi oħra tal-marda u jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-pazjenti kif ukoll jingħata appoġġ lill-familjari tagħhom li jkunu għaddejjin minn dawn il-mumenti diffiċli. U dawn is-servizzi jiġu offruti kollha b'xejn. Għalhekk ejjew ngħinu milli nistgħu biex aħna nkunu qegħdin nagħmlu dak li smajna fil-Vanġelu illi ngħinu lil minu fil-bżonn. Wara kollox nistgħu aħna stess niġu bżonn tal-Hospice Malta. Barra minn hekk min jagħti donazzjoni issa jkun qiegħed jgħin lill-hospice biex jevolvi f'St. Michael Hospice ġewwa post rinnovat f'Santa Venera. Minn barra li jkompli jipprovdi servizzi b'xejn fil-komunità, St. Michael Hospice se jkollu wkoll l-ewwel Hospice Inpatient Unit ġewwa Malta. Nirringrazzawkom il-qalb tal-ġenerożità tagħkom u nawguraw il-ġurnata tajba lil kulħadd. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.